Bunġu, bħalissa s-sebata fil-ħodwa għadna kif wasalna propju ġo għal-aeroport ta' Malta biex minnaħum morru Girona, minn Girona morru Barcelona, u għemmek namlu tlet jiem supposta xej rilassanti fuq il-Costa Favolosa. Però minn issa nkun waħdin miegħi se jkolli l-Valentina, l-Steve u l-Iljan. Jatem wara, jiffilmja, ara ftit. Naqbdu l-ajruplan biex satejn of soħra naslu Girona. Ek kif naslu Girona nsibu t-teksi li satħodna Barcelona t-istennina. Bienvenidos a Barcelona. Soy muy simpáticos. Gracias. Dan Miguel u Miguel ħajkuna t-idawwarna ġewwa Barcelona. First stop, Nou Camp. Tlaqna. U la wasalna hawn, bienvenitos a Barcelona. Insomma, żomm naqra, hawn ma jitkellmux bl-Ispanjol, imma bil-Katalan. U allura rrid ngħidilkom, benvinguts a Barcelona. Hawnhekk in-nies ta' Barcelona ma jsejħux lilhom innifisom Spanjoli, imma Katalani. Fil-fatt Barcelona hija l-belt kapitali ta' Katalonja, però naturalment ċorta qiegħda ġo Spanja. Wara Madrid, Barcelona hija t-tieni l-akbar belt ta' Spanja, b'aktar minn 1.5 milju persuna jgħixu hawn. U ħafna minnhom huma fissati fil-futbol, partikolarment fit-tim ta' Barcelona. L-ewwel post li ġejna hawnhekk insibu Nou Camp, jew kif jgħidu l-Spanjoli Nou Camp. Prattikament hawnhekk huwa il-stadium fejn jilagħbu it-tim ta' Barcellona. Tistgħu timmaġinaw dat tim kbir u plejer kbir bħal Messi li jilagħab hawn kemm skorja goals bar ġewwa dan l-stadium. Nou Camp huwa l-ikbar stadium li hawn ġewwa l-Ewropa. Fil-fatt hawnhekk joqogħdu bil-qiegħda kważi 100,000 persuna. U naturalment saru wkoll kunċerti kbar ħafna hawnhekk. Fosthom okkażjonijiet fejn ġew il-Papa illi jsiru l-qudies propri ġewwa Nou Camp, saru wkoll kunċerti kbar minn artisti kbar fosthom il-U2 li kelli xorti li nara propri hawnhekk u Michael Jackson. Li ma kellix ix-xorti li nara hawnhekk. U minn hawn imisli nżuru wieħed mill-aktar postijiet imfittxa mit-turisti f'Barcellona. Normalment ikun Mario li joħodkom taraw il-knejjes imma ma stajtx ma nirrix hawnhekk din hija waħda mill-iktar knejjes bih il-qatt rajt ħajti s-Sagrada Familja. U għandha storja inkredibbli din hija ddisinjata minn Antoni Gaudí li huwa popolari ħafna l-arti tiegħu ġewwa Barcellona. U ilha tinbena minn 1882. U fad li la xada miex lesta, suppost se tkun lesta fl-2026, ġifiri aktar minn 100 sena din ila issir. Biex jitħallsu x-xogħlijiet li jsiru għaliex naturalment fiha wkoll ħafna flus, li jagħmlu huwa li n-nies iħallsu fi żgħira biex jidħlu ġewwa dina s-Sagrada Familja. U naturalment hemm ħafna nies li jagħtu wkoll donazzjonijiet biex anke tkun tista' titkompli. Immaġinaw x'ċelebrazzjoni ħajkun hawn minn hawn 13-il sena oħra meta proprju tinfetaħ din il-meraviglja ta' Knisja. Jekk tiġi hawnhekk tara s-Sagrada Familja importanti li tħalli ftit ħin mhux ħażin biex iddura sew għaliex hawn ħafna xtara, pereżempju kull naħa ta' din il-Knisja tfisser xi ħaġa. Apparti li naturalment hemm iż-żmien li qed jinbidel għaliex ilha ssir ħafna, hemm ukoll sinifikat għal kull naħa. Pereżempju hemm in-naħa illi tissinifika n-nativiti meta twieled Ġesu trobbija tiegħu. Imbagħad hemm in-naħa tal-passjoni u hemm ukoll in-naħa tal-glorja. Imma ħaġa interessanti li hawnhekk in-nies ta' Barcellona jgħidu illi propju s-saqaf ta' din il-Knisja ixebħu, ifakkarhom f'kejk ta' tiġijiet. Ma nafx issa ddeċidu intom għal ftit. Biex ngħid il-verità l-frawli ta' Malta qittieb minn dan. Hawnhekk hija l-aktar parti popolari ta' Park Güell. Imma ħafna ħafna x'issa tagħmel fuq Cruz. Per eżempju, tmur tlesti u tikolik la tajba.
Tikol ftemna ħan intaqaw sieħra biex imorru nieklu. Naħseb inżid 2 kilo soħraw.